Insellimlek il-paċi miegħek. Illum hekk u eżis nixtieq nitkellem fuq sentenza, frażi li qal Ġesu li hija ferm importanti li nifhmu xi tfisser. Ġesu qal meta waqqaf l-Ewkaristija, kont semmejtilkom, fil-lejl li fih ġie tradut, moħħu kien mhux fil-konfużjoni li kien sa jiġri, dak bija, dak sa jgħid ma jafux, dak sa jitilquh, it-tbatija, ix-xewk, kien jaf kollox. Imma il-konċentrazzjoni ġa moħħu kienet kif sa jibqa' magħna, moħħbi imma ħaj magħna fl-Ewkaristija meta qallhom fiċ-ċena ta' qabel u ta' qabel ma kienx qal dan li ħanajdu. Ħal-ħobż, bierku, qasmu, tah lid-dixxipli tiegħu u qallhom ħudu u kulu. Hekk kien jgħidilhom qabel, missa żied, dan huwa ġismi. Badħal inbit, għamel l-istess, bierku, qasmu, ixorbu, dan huwa demmi. Imma qal din il-frażi li nixtieq nagħmel enfasi fuqha. Għamlu dan tifkira tiegħi. U xi jfisser dan? Nagħmlu dan tifkira tiegħi. Kif kont naħseb jien żmien ilu immur bil-qiegħda fil-Knisja biex niċċelebra l-Ewkaristija u ngħid tajjeb mela ħanoqgħod niftakar x'għamel għalija miskien Ġesu u dawk il-kattivi hemm, dak kif ma femuhx, dak kif ġalu ħibati dik it-tbatija kollha. U ninsa li jiena kont parti minn dik it-tbatija u inti kont parti mid-tbatija ta' Ġesu meta sallab il-ħtijiet kollha u t-nubiet kollha tagħna x'kien jaf. Ġesu ma kellux moħħu l-persuni ta' dak iż-żmien, ma l-persuni li għad trid jiġu, aħna li ġejna u li għad trid jiġu. Għamlu dan tifkira tiegħi. Ma xi tfisser sew di? Li noqgħod naħseb x'għamel Ġesu? Kif aġixxa fil-ħajja tiegħu? Meta is-saġerdot eżiż itina l-Ewkaristija u jgħidlek il-ġisem ta' Kristu. Reali, il-ġisem ta' Kristu. U jien ngħidlu Amen. U Amen tfisser ħafna, Noqogħdu attenti ta'. Amen tfisser li mulej jien irid inħobbok. Irrid nagħmel dak li qed tgħidli għal kemm ħafna żmien ma nifhimx dak li inti trid u qed titlobni u nħossu tqil. Qed inwedu fit-qalbin li sa nkun irid insir jisni Ġesu ieħor jiena għall-oħrajn u għalija nnifsi. Jiġifieri jien irid niftakar meta qed nirċievi, mhix qed nirċievi il-laħam ma qed nirċievi ġo fija il-persuna ta' Ġesu. Dak kollu li għamel f'ħajtu mindu twieled sakemm keċċejnieh. Miexi fit-toroq, ifejjaq, jgħallem, bata sal-aħħar. Murix kemm hu powerful li niżel minn hemm, baqa' sal-aħħar jagħmel ir-rieda ta' missieru. U meta jiena qed nirċievi l-Ewkaristija u ngħid dik l-Amen ifisser li nifhem meta qalli għamlu dan tifkira tiegħi. Jiġifieri
Inti, Sister Teresa, u inti li qed tirċevini. Inti tittamel kif għamilt jiena. Issapportejt, batejt, ħennejt, fejjaqt, inqisam talikom. Birek qasam u ta' u jien irrid ninqasam għal ħaddieħor. Ejja nifqu fl-Ewkaristija inkunu spectators imma nsiru actors. Actor. Naġixxi, niftakar x'għamel għalija Ġesu u nipprova li dak li qed u għadu jagħmel għalija hu irrid nagħmlu jiena mal-oħrajn bil-qawwa tiegħu. Nitolbu lill-Madonna omna li dejjem kienet tgħix fi skiet miegħu. Ma kinitx tifhem bħalna l-Madonna, imma kienet taf ħaġa waħda li hu bravu iżjed minna li spaltu tiflaħ. Kienet tafda fih il-Madonna, nafdaw fih. U allura jien nixtieq nispiċċa billi induru lejn dan il-qaddis tagħna Ġesu. U ngħidulu mulej libbisni lilek. Ejni nikkopja emilek, emejjel ta' mħabba, ħlewwa, manswetudni, sottomissjoni, rassenjazzjoni, paċi, ferħ, tranquillità, skiet ġewwieni u skiet minn barra. Moħħi ejni Ġesu biex moħħi jkun fil-post li jinti ħejjejtli qed tistennini hemmhekk. U ngħidulu flimkien ma' Omna Marija. Mulej Ġesu, tina l-qawwa u l-forza li ngħixu ekku din l-Ewkaristija nirċevuha b'mod qaddis, nifhmu xi jfisser, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ejni ma nibqax spectator, insir actor Aziz Ġesu. Insir actor. Nissuġġerilek li titkellem ma' Ġesu. Jinsab preżenti ħaj ġo fik. Moħħok jista' jmur fl-Ewkaristija wkoll fejn jinsab hemmhekk bil-ġisem, bid-demm, bir-ruħ, bid-divinità. Jekk inti impedita li tmur tibżax, qiegħed hemm ma' ġenbek ġo fik anzi, ingrana miegħu. Ngħidulu għenna mulej, ħalli ngħixu skont ix-xewqa ta' qalbek. Għenna ngħixu skont ix-xewqa ta' qalbek. Nsellimlek u nirringrazzjak li kont preżenti magħna tisma' dawn il-ftit kelmiet dwar Ġesu ġvera.